Wara nofsinhar 7 immigranti Sirjani ħallew Malta sabiex imorru jiltaqgħu mal-qraba tagħhom fl-Italja. Dan wara li fil-11 ta' Ottubru li għadda infirdu mill-familji tagħhom fit-traċedja li seħħet bejn Malta u Lampedusa. F'din it-traċedja l-Forzi Armati ta' Malta salvaw mal-150 immigranti minn fost 500 li kienu fuq id-dajsa. Mhux qed ikun esklus li l-ammont ta' vittmi f'din it-traċedja ivarja minn 50 sa 200 persuna. Fil-ħidma ta' salvataġġ wara traċedja li seħħet grupp ta' immigranti tieħed Lampedusa u grupp ieħor wasal Malta. L-awtoritajiet Maltin ħarġu l-passaporti u d-dokumenti meħtieġa sabiex l-immigranti f'Malta jkunu jistgħu jivvjaġġaw sal-Italja. Fost dawn is-7 immigranti hemm is-sier ta' 4 tfal, Hatim Shaber. Miegħu f'Malta kellu wieħed minn ulidu tifel ta' 4 snin bl-isem ta' Haider. Spikkat il-kuntentizza ta' dan it-tifel li sejjer jiltaqa' magħ ta' 7 snin li għadu ħaj u li spiċċa Lampedusa wara li salva mit-traċedja. Sfortunatament Haider mhux biss tilef lil ommu iżda wkoll żewġ ħutu subien. One News tkellem ma' Hassan Al-Malejul li huwa ħabib ta' Hatim Shaber li l-uniku rikordju li għandu ta' wlied Shaber huma ritratti fuq il-mobile. Kien hawn li Hassan urina dawn ir-ritratti fosthom wieħed mit-tfal ta' Shaber li sfortunatament miet f'din it-traċedja. Shaber għandu tifel ieħor li għadu mitluf. Fimni nħossuna ħafna ħebi li daw tilfu ftit mill-familji tagħhom u issa sejrin l-Italja, forsi jiltaqgħu mal-li tilfuhom, imma dan li nafu ħafna jiġifieri dak kellu 4 tfal u wieħed minnhom qiegħed miegħu u għandu tifel ieħor ġabu l-ritratt li huwa ħaj l-Italja, sqallija. U ġabu l-ritratta ieħor mejjed u għandu l-mara u t-tifel ieħor għax għandu 4 ma jafx fejn qegħdin. Shaber raw ukoll ritratt tat-tifel li għadu ħaj fl-Italja. Stqar li jkun biss x'inhi jingħaqad miegħu fiżikament li verament iserraħ rasu li għadu ħaj. Kien hemm ukoll żewġ koppji li għandhom qraba fl-Italja fosthom koppja li għandhom tifla ta' 18-il xahar li kienet salvata mill-awtoritajiet Taljani. Preżenti fl-ajruport jassisti ripatrijazzjoni ta' dawn is-7 immigranti kien hemm il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Manuel Mallija li waqt li awguralhom għalli se tkompli tkun indirizzata l-problema tal-immigrazzjoni illegali. Dik kienet l-iżjed inizjattiva tal-Gvern Malti li anke wkoll jara l-ispejjeż tagħhom biex imorru hemmhekk. Għal-rigward l-oħrajn, ix-xogħol tagħna qiegħed dejjem għaddej biex nippruvaw kemm jista' jkun naqdu il-familji u nagħtu kull informazzjoni fiċ-ċirkostanzi li nistgħu nagħtu. L-immigranti deru fuq ix-xwieg biex iħallu pajjiżna bit-tama li jingħaqdu lura ma' qrabathom u jgħixu ħajja